من سمينا من تكونوا في البروغرام تاعنا وخاتكونوا اكثر القدام وكل مالا ماكس ماينا بس اثنين واللي فورس البرلمان للناس تنزلوا لهم في الليفل اللي يفموه اللي يفموه نحسب واحده بلا فايت بوين مش باللي نجوها مالا هن هن لا دخلت عليا هنبداو منك من الاول ما اللوم اللي فيهم تستنى للبريم منستر وساي شولي البرلمان وساي مورانت البريسيدنت كان مانكا فيها من الجورنال كوازي قالوا الاول سدوتا ħan għu għadin jawin kella għem il-pjan li xħajġri fil-parlament u f'dal ġemat ġveri fil-business committee xħajġri xħan kunu għafu ġdikt? Ovvjament il-Prim-Ministru għandu il-perogativa li għamel li jishtiq in ċirkostanzi għet t-sejja għal-elezzjoni ġenerali dakja għajja tal-Prim Ministru meta iħos Però Pero naħseb li f'dan il-moment għet nerġaw neħxu il-veru e klim meta najdu li l-Parlament u għal-għol u tal-pajis. Għalix naħseb anki f'dan il-moment importanti ed naraw situazzjoni fejn il-Parlament jgħat joffri l n-nis e għajdu isma dan u għal-post fej verament il-pajis minnu. Il-Parlament ma jitt u l-pajis ma jitt mitriq. Iġviri, wieħed jista' jgħid li jrid dal-studio, istudju wieħed jista' jitkellem barra mill-Parlament u, u jagħmel diversi argumenti, però finalment id-deċiżjoni tittieħdu mbagħad fil-Parlament. Iġviri l-azzjoni trid fil-Parlament. U naħseb minn dak il-feature li għamlet defni, naħseb għadda mill-affajt importanti li ħarġet, u naħseb forsi jridun twana naqri importanza, u għanki dak li għal il-Presidenta Malta. Meta għal, jiena naġiċi skont dak liġi fil-parlament. U naħseb li anka jiena għawnek prezenti li naġixxi skont anka dak liġi fil-parlament. Flim mal l-oppozizjoni, flim ma ġow, u ġow ovvjament jirreferi jiena nirreferi. Niprovaw namlu l-agenda li jemżon biex il-parlament jibqa miex. fil House Business Committee l-lum, xistenna fil-House Business Committee minissa sa' nofsija, iridun f-muħna li jem kabinet. U naħseb li dakija xaħġa importanti għal naħseb mill-izviluppi li seħħew ftul l dawla ħarsijat, il-Kabinet jistajjuħu ċertu deċiżjonijiet li umbat jirriflettu ruħam anka fil-House Business Committee. Zolda xe, David, għax importanti naħseb. Għal-li x-għedtajtek, fuq il-Kabinet b'relazzjoni relazzjoni mal-House Business Committee? għal naħseb li aħna t-ġabboġġejna fuq l-agenda zewċ mozzjoni u rezoluzzjoni tal-Unjoni Ewropea importanti. Smajna l-biraħ il-kaptu l-oppozizjoni jitkellem u koll dwar il-mozzjoni li lijem naħa l-oppozizjoni dwar il parkeġi U smajna u koll il-Geoffrey Pullicino Orlando fil-gazzetti jitkellem dwar il-liġ ta' ko u għanki il-tal-IVF. U għallura dik it-tik tisma? Ma minn klemek jisak ettajt il-kabinet jista dal-odu għara dak li semma fil-weekend jiddeċidi il-l-din ta' tender tal parkeġi jirtira? Daka nħalli fidej il-kabinet jiddeċidi, ma nasiex nitkellem jena. Ma fight peace, dej. Mela, le, naħseb dan u għagvern li jisma, dan u li jisma, dan u għagvern li mux għalli xlaffajt għaddejn minna il-ma jatikasom, naħseb dekki daku s-soluzjoni li dar erba s-sunu nofs, dan il-gvern baqa għaddej sal-ġurnata tal-lum, għalli xproppju sema. Kiku ma tix tisma, ta tala, war 22 mura l-elezzjoni. Ma naħseb li il-mod kif jibmeċa e da tu da l-axar li smajna, tkellimna, uh, <coughs> u xxajna. Ma laħan li ndaħlu li l-ġow l bħala kif fil-House Business Committee u kem ħat insistu li dil-mozzjoni tal-parket li faqqet issa da l-axar il-kwistjoni. Jek ma tkun rata, kem ħat asijġu li din tkun titra fil-parlament ma ministru jiddeċidi meta s-selezzjoni, pero ċirkostanzi li jisur fil-parlament, li ġelħu kollu jmur bil-fors u koll bil jistajkun jgħam il-kazi koll li ġelħu bil-fors jmur, mux għakkiritu, jkollu jmur jgħam il votta fiduċa il li jkollu jgħam ċirkostanzi fil-parlament, kollu jgħam il -allora...

kif għal David illi fil-parlament daw l-snin il-gvern, il ta' gvern, ta' kasta u għat mod demokratiku u mod trasparenti mu veru xej. Rajna ħafna affarijiet fil-parlament. L-iktar ħagġa importanti kellu u dimu l-gvern kien li prova evita ħafna liġijiet li kellum vot biex ma jersaqxar xar vot għax kellu problema. Mela allura ma kienx jett jara l-interessi ta' demokrazja parlament. Ta' finti, kien kienem diversi kazi ta' O per eżempju, il-mozzjoni ta' Franco De Taqqa wahda waqfet xesreb. Per esempio, il-mozzjoni t-li rdnaris u ahna. Li da ħafna biex ġejna, biex wasanna biex diskutajni u li li konna ftijemna fil-komitat ta' xol, meta ħajġu deċiżi. Ifi, il-gvern il- jom li jiġu il-vot qabel għabel ċertu zmin. Umbad, biddilom u dawwar u bada ġib li ġijiet uħre ma kienx importanti għalieh. Ifi, da mux ħahna minnieh, da na għamlu ifi li id gvern Ifi, la' fajet kif li fil-parlament ma kienx miexi kif kellu jimxi, kien bada jimxi parlament ta konvenienza għal gvern. Jiddeċiedi kif jgħam manipula l-liġijiet, mux fl-interess tal-pajis u fl-interess tal-parlament, ma fl-interess Dik hija realtà. Pero il-mozzjoni, taħseb li kienu fl-interess tal-gvern li tal-mozzjoni ta' Karmenu u subbonniċi l-spicċa kellu jir u ta' Richard Kakija Karwa. Isma, mela inti id-demokrazija meta kun jemmin xaħat biex diskutin jah, muġdiki hija l-parlament partim il-funzjoni. Imma telaw da, unħiġ fi jaqbillu li ma mhux mux li jaqbillek. Inti jammek fil-parlament, jew set iġi biex jaqbillu li fil-poter. Jew inti biex jissaxħad demokrazija u biex inti tamir rida li il poplu. Jew biex tamir dak, tittazer minnom? Sfortunatament, il-ven kien jitratieni mux għax jemmen fil-demokrazija u jemmen fil-skrutinju, kien għax man

kif se jappresentaw il-programma. Blebda mod, jifri, il-gven, għallu għem meċi il-program tiju, għana għatma tal-ifniħ meċi meċi il-program tiju, jem li ktar affajet importanti li ġiet li għallu ma portanti, mela li għana għalludu għam meċi għom. Pero, ovvjament, fil-wakti li għallu daw meċi u manna li bda tifkulta, il-mozzjoni li tkellimna li għada kien poġiet fuq tal-dan, jem raġuni, Min loġika jfieri, jekk fi 26 seħalqu t-tenders, mela, lenti tiddiskuti qabel. Mhux għax ankej dak li jkun minn huwa interessat li għamel affett jew tetleħ l-ispejjeż u mbagħad jeqgħod kollox, mela teplu qed jara l-affarijiet. Kien hemm tant tenders, kien tant affarijiet li ma qbiltux magħhom, qatt ma'miltu mozzjonijiet bħal dil D-mozzjoni mhijiex spera mill-fatt li qed invvinċin ħafna ta' elezzjoni. M'inti mhux għat-tenders saċ' cirkustanzi li effetti se jkun tagħha. U għamilna ħafna. Mhux ftit: l-affarijiet ta' minn nihom aħna ovvjament għax aħna nħossu xhrid il-poplu, nħosssu kif jittiġi ta' naw illi aħna rresu dak li il-poplu fil-parlamentu, għakket namlu, għana dikja partim innu, mifrimuġ, jem diversi mozzjonijiet. issa il-bicċa xol illi aħna fil komitat ta' xogħol naslu biex namlu program. Jina minna la' lebda diffulta, ma' dikunim lebda tifkulta, għaliex? Għax fil waqt li liġiet l-oħra importanti jiddiskut

biex ma telfux minn dak il-xol, un'amlu l-mozzjoni, un'amlu s waħda wahda, nid-diskutu għom nid-deċidu għom. Eja, juġibna. Zgur moti kunem xej biex uħed jostakolaw, biex i-profajt għom, biex i-profajt problema, biex i importanti għax minna nifisa, per esli jesqat s 26 importanti ġi iġiġi ġiġi għabel. Dave, kienem konsultazzjoni, kemm ilu li ġefriku li Orlando, tela, minn mal-PN, kienem konsultazzjoni regolari? Regolari, regolari ma nafxet il-tajt bija, ma jah, kinem kontatti. Kull liġi l-ħatressa, jek għandek il-votti għu tajt l-ubija. kontatti ma ġefri minn ħattar prim-ministru u naħseb li jaxa ħaġa li kinem miftema li s-sir s-sarret. Ma nix difficulta, pero nix najt u kol. Apparti li ma ġefri ma tkellim nix bis fuq il liġiet l-ismaw, imma per eżempju għand il-mozioni eh l-trattata 136 u anke l-mozzjoni ta' resoluzzjoni ta' tratifikar, ta' fatt ta' trattata da kum importanti għal pajisna. Għand jarna da' l-opposizzjoni ma nidi x-diffikultà kielt ma ma għajmudsew attlos mda'nu ma importanti għalina. Min da lawlet kellemna, iżda nhejn dakkenar jew il-ġemalat dejta da ħamisilji madnet kalm, aċċedna noħorġu l-agenda. Kienem li svilupp tal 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 parkeġġi. Le le le, l-nies, li ntmatta ma l Għandha, tittati priorita, iġifiri għandek kajti 1, 2, 3, 4, 5, titti bdija tala fuq l-ohra. U naħseb li eħħa, ma nixie għadna diffikulta bħal ma minna l axħar xur u snin li għanna items importanti għal pajjiżna għanna items importanti forsi għal individwi bħal muġafri poliċin Orlando u kol għal pajiz kollu għanna u koll ta’ oppożizzjoni li li naraw li zvrupp li jisiru fissijat li ġejjin, u naħseb sa fissija la fajt kun ċarra. Min tiċi s-semmi ta' Franco de Bono? Eh, na Xkun tħatti Franco jekke? Jiena personali... Kull jume ti kollok xtaqra fil-blok tiju, ġifiri, f-sens, għat jajtnu għafna f-farijiet, ġifiri, ċertu kritika li xat jamela, jiena ċertu kritika li tnaħra minnaħata Franco, għat marajta minnaħata l-oppozizjoni fil-konfront tal-Prim-Ministru jew il-Partit Nazzjonalista ġifi qed ikun jiebes ħafna fil-kritika tiegħu. Franku tkun jiebes fil-kritika tiegħu jew xi ħaġa tista' fil-blok tiegħu. Sissa kull xi ħaġa li stajna niddiskutu miegħu u diskutejnija u provajna fiċ-ċirkustanzi kulħadd jafhom fil-passat fejn se jna naslu wasanna. Ovvjament dak li jiġi fil-Parlament se jdu natwaw, ġifieri at the end of the day, id-deċiżjonijiet liħu kull individu, kull membru parlamentari jgħodha fil-Parlament. Issa f'dan il-każ ta' Franco Debono, anka anke l-mozzjoni l tijaw rigward il-ġustizja, jisu naqset ftit fil-momentum li kienet jgħati biex biex t-sajlu. U d dimma raġuniet li anka ħafna mill-affarijiet li Franco de Bono kien jgħat anka u jgħat ġodik il-mozzjoni jiproponi, ħafna minnom li għarun għowin, għu għetisiru. Taħlet il-kwestjoni ta' li mux ħalla joħroċa l-elezzjoni, għallora. Pero għemfajet imbidlu. Skoza, għabel, fuq din tal-pero tal-ġustizja, Il mozione di Franco De Debono tal giustizia, rege ta' mm -hmm. re nda certo pis, mm -hmm. min habba, il governo ti propone riforma. fil qasam tal-ġustizzja. Li Franco De Bono meta kienem il-propost li għal li din kienet jie proponija Però Pero minna ħata l-opposizjoni rajna u li jem pożizzjoni differenti milliet jie Il-għverniċ viħedik jista jkun all Franco De Bono jerġa ikun qed mal-posizjoni minħabba, ma nafx kifirri temur jie ffacċi għal-ġudikatura jie iddolom mannaq bilx mal-reforma meta jiet li jutt ċampjien